L-istorja ta' Tanja Borċ hija waħda taqsim il-qalb. 5 snin ilu ħatfula l-ulieda u issa marret istess fil-Libja titlob biħniena l-eks raġel tagħha jirritorna bit-tfal fir-Renju Unit. Din l-istorja xokkanti la għaddejja xejn anqas minn 5 snin bl-om ta' discendenza Maltija tal-lega li lanqas l-awtoritajiet Ingliżi ma jridu jgħinuha. It-tfal tagħha Angel li għandha 20 sena u Maja ta' 8 snin kienu maħtufa mill-missier fl-2015 u ttieħdu biex jgħixu ma' familtu fil-Libja. F'Mejju Tanja Borċ marret fi Tripli f'tentattiv biex issalva l-ulieda bil-kbira tipprova tagħmel minn kollox biex tingħaqad ma' omma. L-om qed tgħid serquli l-uliedi u ma jridux investigaw u ma jridux jgħinuni. U issa ġie żvelat filmat mid-Daily Mail ta' kif binta Angel inħatfet fost għajjat, biża' u konfużjoni. Mohammed El-Zubadi, il-missier ta' Tanja Borċ, kienu ltaqgħu f'pajjiżna meta kellha 18-il sena. L-ulied li huma ċittadini Brittaniċi inħatfu wara li l-missier kien ħadhom miegħu vaganza fit-Tunezija fl-2015 u minn hemm qatt ma marru l-Ingilterra minflok iżda marru l-Libja. Tanja Borċ għadha kemm nediet kampanja biex jissaħħaħ l-appell ħalli l-pulizija investigaw x'qiegħed jiġri u tittieħed azzjoni immedjata biex l-ulied jingħaqdu ma' ommhom.